Il-Kunsill tal-Ewropa ħareġ twissija serja lill-Gvern Olandiż. Qal li l-Olanda għandha tieħu miżuri biex tippreserva l-integrità tal-Gvern u tal-Pulizija. Bħalissa fil-Gvern Olandiż hemm il-partiti ta' żewġ politiċi li reċentament ġew Malta jikkritikaw lil pajjiżna, kritika li għamluha wkoll fl-istituzzjonijiet Ewropej. Id-deputat Olandiż Pieter Omtzigt li għamel rapport tal-Kunsill tal-Ewropa dwar Malta u l-membru tal-Parlament Ewropew Sofia in 't Veld li għamlet rapport tal-Parlament Ewropew dwar pajjiżna jiġu minn partiti li qegħdin fil-Gvern fl-Olanda, anke jekk huma parti minn partiti differenti. Fl-istess ħin li dawn in-nies qed jikkritikaw lil pajjiżna, il-Pulizija Olandiża qed tkun imċanfra bil-kbir f'dan ir-rapport tal-Grupp tal-Kunsill tal-Ewropa kontra l-korruzzjoni, magħruf bħala l-Greco. Saħansitra jissemmew rabtiet ma' gruppi ta' kriminali magħrufa, iżda mhix din biss l-unika kwistjoni ta' tħassib. Hemm 16 rakkomandazzjoni dwar l-Olanda fosthom uħud marbuta mal-kontabilità tal-politiċi f'dan il-pajjiż, fil-lista każi ta' konflitt ta' interess u nuqqas ta' trasparenza fost oħrajn. Meta dawn id-deputati Olandiżi tkellmu dwar Malta, imkien ma referew għal dak li qed jiġri f'pajjiżhom. Differenza mill-membri tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista Malti li fil-waqt li jaqbżu għal pajjiżi oħra ma jitilfux okkażjoni jċanfru lil Malta anke barra il-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.